L-għada li l-Gvern ħabbar programm ta' inċentivi finanzjarji għas-settur turistiku bosta assoċjazzjonijiet laqgħu din il-għajnuna biex din il-magna ekonomika terġa' tibda tirranka. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti, Tony Zara, sostna li dawn il-miżuri li ddeskrivihom bħala kruċjali għall-irkupru tas-settur huma riżultat ta' diversi diskussjonijiet bejn is-settur privat u l-Gvern. Il-miżuri huma biex jistartjaw il-magni biex narġaw nibdew nieħdu ir-rotta għalfejn konna qabel. Nispera li dawn il-miżuri jkollhom effett tajjeb u nispera li f'Ġunju, jekk mhux Ġunju f'Lulju nibdew naraw it-turisti ġo Malta narġaw. Id-deputat President tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji, Filip Fenek, li jippreżenta wkoll is-setturi tat-turiżmu u l-ospitalità, sostna li t-turiżmu f'pajjiżna kien wieqaf kompletament tul din l-aħħar sena. Iżda l-miżuri tal-Gvern fosthom il-Covid Weight Supplement għenu lil bosta negozji biex ma jalqux il-bibien tagħhom. Huwa spjega kif ir-rata għolja ta' tilqim f'pajjiżna tagħmel tajjeb biex ikonna pjan ta' turiżmu sostenibbli. Is-safeguards għandhom ikunu hemm u għalhekk il-kwestjoni tal-passaport il-ħodor, il-green passports jew inkella ċertifikati se jkunu wkoll bħala prekawzjoni għal dak it-turist li jiġi għax aħna li ma rridux li wara da sagrifiċċju kollu li għamel il-pajjiż illi mhux imbagħad kif jarġa' jiġu t-turiżmu jarġgħu jikkontaminawna t-turisti u narġgħu nibdew bil-figuri. L-Assoċjazzjoni Turistika ta' Għawdex raddin l-aħbar bħala raġġ ta' dawl fit-triq twila u mudlama li l-għaddejja għal din l-aħħar sena. Huwa pjan illi huwa bbażat fuq 5 pilastri illi nemmen illi għandna nilħuhom u li mezz tagħhom żgur li nerġgħu bil-mod noħolġu minn din is-sitwazzjoni diffiċli għas-settur turistiku.